Go. Ej, saqsi dwar l-istorja tal- Ejwa, jena tas-qalija. di Python bellaħ. Kif smajta menna, ma konx Għajli. nipretendija minnek. U l-mara għaltilek di bieċa Mara, u l-mara. Għax dila, U dan għet nitkellmu ftit wara li kelkom it-tifla, t-tifel. Fakkan inti għandek Żewġ tibniet. Żewġ tibniet. So wara l-ewwel tifla kien ġralkom daqsxejn ta' accident meta mortu fejn ma kontu mortu. Naf. Fej kontu mortu ximkien u apparently Sqallija ta' Ormina. Ta' Ormina il-breast pumps u l-mara tiegħek ma tantxu maħbib. Lew, titnaqbżu għadi. Jekk il-mara semmita. She's okay with it, ta? She's quite proud, actually. Le, ok, mela, jina sessualment attiv. Attrat immens lej il-mara. U wara ikollok baby tkun għadek breastfeeding, ikunu volaw, ikunu tajbi. Fis-sens, u konna imsifrin, naħseb sqallija jista' jkun iva, u ma bedex jaħdem il-pompa li kien jagħmel il-ħoss. L-ewwel net minn vinta il-breast pump. Fucking Liba. Skull liba. Titfaw hekk, sewwa, u tisma' hekk. Wan ikraħ bħala oġġett, u tisma' mela dixi baqra jew il-mara. Okay, hey, illum ħajkollok ħafna audience nisa minħabba ġimi dak podcast. Ġifieri le, iva, insomma, ħaribu xinu, u tara. U li ġara, konna sqallija eħerbu, kienu għet jintlow bil-standard, bil-ħalib, u ma bedix jiġbet il-makna. Il-pompa. U konna fil-kamra u l-mara għat li. dak il-witch għamlet li. Għaxina ta' billi witchek, il-marati iġi ħana mill-lek bub ġoba. Mux bub, xeddu. She was luring me in. Isma ħagġeja. Għat li għet jġawni għat li x'namelu, ħani prova dal. Le, di biex ma tfajtux ma zobbija. Come on. Insomma, għat li x'namlu ma għat li vera tġawni, u jissa t-prova ta' u man ħriġ bl-ideja li jiena physically with my able mouth so nibda niġbed u malli ħajorot waps nitfawa ġol botel għasnemmel għaltilkom dil-bicċa xoli allura trid tarani ibil edha jinisni baby bin-nefi Kellek nefi. bejn orgazma ruħi bejn namel xaġa so what Diri t-saqsi kien, like you were turned on. Iwa. Bat ġeri inti u tilab. Le, ma tfajt il-babotti ju. Le, imma per eżempju, ibdet iżomni, iżamni pala baby, fimt? Biex nitol iktar fija, zammitni jek, fimt? Għaxina peress li għattur, tħalt naqa metedek għallu b'sejjed. Mamma! Oh, way, Allora, li ġara li ma bedix jirnexxa indunata li daqseg, għat la daqsda u sakem, mux bieċa, sakem ġibtom viola ma waqax. Soppja jirħana ħelissa. Mamur blood dolce. Il-nisa mata jena għana għandi tifla u kol anki jinti u nisa vera powerful members vera b'saħħithom ġifiri għax they really hurt, they go through lots of pain. Jena l-mara tijaj meta kienet ta' breastfeeding. Kella problemi, kid couldn't latch on u kidem u gdim u vera stja u ma stajċ in-miss għandek 3 xhur miskina, ovvjament, you can't make love until 3 months, 4 months. Askun taf. Whatever, ma tannejk u ma stax. I mean, ma tistax u fil-bidu, I mean, sexually ma tkunx trid, allura. I mean, memx taħmel, you have to respect them, un bat kem teqlibilom, that's...
dawk it-3 xhur. Nerġaw. Kem naqalaw il-headphones bil-mod, il-JD jista' jkompli naħseb powerful bizzejt li tkompli waħdi. On the other hand, Max, smajt li għandek tiċ, ħatkun l-axħar tiċ li għat ħatmur, skur l-anġli. Ħallena mill-liba. Did you assist in your wife's birth? Yes. You were From A to there. Z, 100%. To conceive, yo? Le, We're assuming you assisted in that. Għana għetnejdu in the delivery room. Għatnej li juma. Għatnej li juma. Promise, full on. Nistan saqsi kienu x-normali. Ejju. Kienu normali. Minn U rajt ġifiri, ġinti Kollox. rajt kollox. Kollox. Full frontal tal... Full. Kera menna. Leta. Esperienza. Leta ġobni. Toxħom xmiex ħagħal. Wonderful Le, experience. di opinjoni, men. Yes. Tibdawx taqalaw li l-ħara fuq, għadi, men. L-opinjoni, għandu kull fucking dritt għall-opinjoni. Eżatt, Le, emmin jajt what the, anka f'episod ta' Friends, Chandler għalli għaf Matt Perry, li għal, oh no, emċajta it's graphic. Of course, so. Imma l-mara f'kas tiegħi kienet b'saħħitha m'għamlix daqshekk kif tajt, like gory-ish, tipo. Iktar meta jkollha l-pirit. Dina għataw, ovvjament. Tasgulli le. Ovvjament. Imma it was on a nice, subtle, loving moment. That's the most beautiful moment of my life, jinta ġviri. Ija, le, It's fajn, ma beautiful, ħanajdekom għax intom ma tafux ġifiri. Il-bellezza overlapped the what the fuck moment. Ħanajdlek, jina, għax ma tafux ġifiri, jina mill 27 sija labor. Dak ħafna, That's different. Mort id-dar tila PlayStation. Kważi. Jien li ħajti labor. Kobe ġog di għata xielu ta' dejdi ta' darba ranġibu l-danu sannu għallura l-ħarqotu nablu ta' ċajtan nejko. Illi fax disastru ta' podcast. Le, ġiviri. Imma meta ngħidlek ġivi tajjeb. Imma jina mill 27 sija labor sewa. Yes. Umbat, wara dawk il-27 sija, like dejt nara tal-baby titbaxxa u da komedju u lepidju li naqsu da u jagħmlu gass u komedji u mbaġġi biex jidaħli il-siringa tal-lepidju li t-tabib kienet jilabata minn għalih xi bravu u daħħal la xi 3 darbiet men ġabni abjad karti u hekk u għaddiet. Mela it was a difficult labor. It was a very difficult labor. So no, I get it. Bħalma now. qiegħda issa s-sitwazzjoni korruzzjoni. Difficult labor. Issa noddu kemm id-darba Imma u wara dak kollu li għaddejt minnu wara 27 sija jidħol it-tabib u jgħidilhom lill-midwives tistgħu tgħidu li x'intom tagħmlu għal xiex ma mortux ċesarja. Mhux hekk hu. Ġifieri u dak il-ħin ma nafx ġara in 1 minute flat 1 minute il-mara tiegħi kienet fuq l-operating table qed jiftħuha. In one ara l-ġen li kien hemm jiena hemmhekk li blibes il-ġagaga isni jiblaħ bl-affarijiet fidejja ma nafx x'inhu jiġri jiġifieri bil-kappell tal-baħnan. U f'daqqa waħda ġifieri nara, ovvjament qabel tħanna għal-ċesarja bdejt nara l-affarijiet isiru. Għax il-mara tiegħi infetħet. Le mhux ħanarhom jagħmlu ċesarja jiena mbagħad ġibi semmek mhux ħanasal. U bdejt nara il-post favorit tiegħi Sewwa jinfetaħ. jinfetaħu Jinara. u jiddisforma. Kif ħaterġa' tmur fih dak il-post mennu? Kara. Propjamentek. So. Għabek jġidek? Xkan taqbel, bro. Għasja, għax dar id-dawl. Aj ma jasra. Aj, mostja. Ma biex naqbel miegħek,
Zob, jena ħanaqbad, ħanajt ħaġa naqajek, u ħanajda. Hemm ċertu midwives ma tafux iż-zoppet tagħmlu, ħajkolli ngħidha. Lax kessel bro, U le, naqla Lax l-ħesel. kessel. Jiena l-mara kienet edha hemm, u jiena mhux apparti tiegħek smajt ħafna stejjer. Il-mara edha hemm, daħlet. Balla u ġieħ u ħesil. Ma tistax timxi. Għandek xej. Ela riċekjaw. Għamlu l-affarijiet, l-affarijiet biex jaraw. Mandek xej, ta' Imma Għamlet 12 hours blu ġieħu l-mara. Mandek xej. Imma nista' naqbes għalihom. Il-midwives. Yes. Naf li, mux naqbes għalihom, fil-sens kif narajjina. Aħna rajt kellna l-istess midwife darbtej. U ma jamlu hekk għax jafu ġenwinament li ma jkollha xejn. L-ġieħ ħaġa li l-bniedem il-ġisem jista' jiflaħ għalija. Iġvi jilaqwa li l-ġieħ ġej minnu ġieħ li ta' bil-fors ħajkollok dak il-ħin. Iġvi għalhekk jgħidulek m'għandek xejn. Għajmin tal-liba, imma xorta waħda li ħajdu lek mandek xej. Manda xej, zom, manda xej fil-sens li she wasn't about to give birth. Appunto, għalek. Imma zom, ħankompli l-liba storja. Zom, ħankompli l-liba storja. U di għamlet ġurnata lejlu nar. But you have a low pain threshold, għalula. Għax mux jimmarkaw l-affarijiet. Imbidel il-shift, ġit waħda ġdida, irresqet il-libba l-affarijiet biex jittestjaw il-contractions, ta' qabilhom ma kienux tajbin. Spajki għamalla, epidural l-estessa, għax f'nofsija ħajkollok you have to give birth. U kienu ħajibatuna l-em, għalluna morru d-dar, narawkom għada. Mela messaċ għal-midwife ta' qabel. Umbat nbidel il-shift, ġew reġaw it-testjaw qabel ma jkeċċu l-mara l-em, u aħni l-em l-mara t-tidej jintom bis tirremetti. Mandek xej. Mandek xej. Le, mela jina ninsa kollox li għatta ġi. She could not take the epidural, għax she was so far forward, ma setax kella taqba taqti giving birth u balla paniku ħesil, ġifiri Jena kelli storja oħra, jena kelli storja. Per eżempju, meta t-twilet iż-żajt jena, wara 27 sija labor, jena mort id-dar, ġiet omma, għettila ħajkolli mur id-dar. Għax di oħra tan-nejk, men li t-nejdilkom, bil-ħaq. Ma stax nordu hemm. Le, jien stajt. Ma forsi minn il-Covid ma Forsi issa ngħidilkom ġara li Dak il-Madonna Sil-Ġuljantkom. Il-blu. Tista' għax dak medical dak. Medical. Min jaf kemm jonfqu flus biex jixtru wieħed minnu. Bravo. Għandi pultruna jiena men id-dar. Like fucking 40 euro, men, taf kemm fucking iktar komda minna. Zom. U jena biex nara fucking simpatiċi noqgħod inġeri għal-Frida, u għarrajt għalaj dari dakinhar. Imma, issa, isma' Imma, sorry, I went on a rant, ma. U għara dak il-ħin kollu għettila l-kunjat għettila ħona paċenzja, men. Għettila qotnaqa maħħa, għettila dal-lejl, għettila ħammur norqot. U mort norqot, insomma, bat parta għettila u mort matul il-ġurnata jien, ovvjament, l-għada. Unsib li l-Steff imma dizastru kienet, mara ditx għax it-tifel ħin kollu. Cluster feeding kull 5 minuti kien. U jien jahda, jien kontatnija jien xorta marqax matul li tafs l-eċitament, l-adrenalina, xorta ma tispiċa ma torqot. Tara l-porn. U da, waqt li kontat jiet emmek, kat nonos jiena sewa, u Steff breastfeeding. F'daqqa wahda nqum, unsib il-baby jek kara, issa jena l-mara tiegħi. Ok. 6D. Għana jidek kif sibtu ma, arġa hu paċenzja. Sibtu għek it-tifel tijaj, jara jen. Sibtu għek, U għadrit u d-diemi. Insibu għek, ma siderommu, maġna dizzejza, insibu għek. Viola, għal-madonni, et jifga, What a beautiful moment. Infittex għal xiex it-tifel, għal xiex it-tifel. Mux et jorqot et jiklasser fid et jorqot satej fil-ħodu bil-lej ma jorqot xej. And he was mixing night with day. All right.
Immur fuq il-midwife qed tisma'. Mux għax nazjonalist imdejja. By the way, għaddek fucking raħat internet ġifieri. Bakanzira, man. U sibt din solution biex. Xin is-solution? Sibt solution. Akba mux għed nikkalku, mux għed nirraġun, ostjament. ġiħaj, ostja tini ftit. Ostja, u sibt solution biex taqliblu n-najtu dej ġibom lu normali, mur fuq il-midwife u għed t-lisma, għaltana għaxekka kwek, mu għed sibtu għed jifga il-marati għed tifga kulli b'sida. Għat li jisma ħi, Ara. is-sintom parents ta' Mantiela ta' immaġna tkun għadek ġej minn satejjer għad biss, stja li il-skieħ. Xanzira bħala, ġivjeri. Le, tinħara, le, fimni, they are human u min jaf xaraw ma ta' Le, ma ċertu affarijiet ma tamilom xu tgħid li għax is-senti parent. ħanajdlek, ċax ta' memma dal-baby sowa, għadu ma fem xinu night and day għadu da. dak jena jew baby. Dak il-baby. Etħawat il-night and day, zamħan għamillek permanent night. Timestamp. Jaru.